Island Flavors of Malta u l-isem tal-avveniment li sar f'lukanda ewlenija f'Ankara, Turkija. Kif spjegat l-Ambaxxatur ta' Malta fit-Turkija Marisa Farrugia, din is-serata kienet taqa' taħt il-proġett tal-Fondi tal-Kultura Diplomatika. Għal din is-serata kienu mistiedna nies distinti mit-Turkija u ambaxxaturi ta' diversi pajjiżi oħra. Ix-xef Viktor Aquilina kellu r-responsabilità tal-ikel Malti li isserva matul din is-serata, miegħu kien hemm ukoll xef Tork minħabba li s-serata kien fiha wkoll ikel Tork bil-għan li żewġ kulturi jingħaqdu. Xikel serva ix-xef Viktor lill-mistednin f'Ankara. L-ewwel li għamilna il-plater li kien naqra ħobs il-ftira biż-żejt u bigilla naqa' żebbuġ u gallet Malti, u mbagħad wara l-plater għamiltilhom l-aljotta. Għamilthom aljotta tipika Maltija. Wara l-aljotta għamiltilhom l-imqarrun il-forn l-antik bil-laħam, bil-kapuljat, għamiltom bil-brinġiel, arabali u għek. Mbagħad wara għamiltilhom l-isplotta, għamilt il-lumi u l-patata tal-forn bil-bużbiż. Mbagħad spiċċajna bil-imqaret u bil-frott naqra tut u naqra frawli u spiċċajna bil-kafe Malti. Il-kafe Malti tal-ċikwejra tal-imsiemer ta' Ronfol għamiltu bil-nizett. Is-serata kien fiha wkoll programm ta' 40 minuta mużika b'kompożizzjoni mill-pjanistu kompożitur Chris Piteri akkumpanjat mill-kantant u violinista Sean Borch. Interessanti kif jintlaqat il-Malti barra minn xtutna, ġifieri aħna naħsbu li kultant il-Malti u għalina jew inkella għal-Maltin li jgħixu f'postijiet differenti, ma mhux hekk, bdew isaqsu n-nies di kanzunetta fuq xi xini, anke l-ambaxxaturi stess li kienu mistednin bdew isaqsuna ukoll tajna xi CDs, bdew isaqsuna għal-mużika biex jibqgħu jisimgħuha. L-Ambaxxatur Marisa Farrugia qalet li minn barra x-xogħol diplomatiku, konsolari u amministrattiv, l-ambaxxati jorganizzaw dawn l-attivitajiet li jżommu l-ħajja l-identità Maltija u isem Malta. Avveniment intlaqa' ferm tajjeb kemm mit-torok li apprezzaw l-ikel Malti kif ukoll mill-ambaxxaturi l-oħra preżenti li wara li daqu l-ikel bnin Malti u rew ix-xewqa li jridu jżuru lil Malta. U kien hemm interess kbir fil-lingwa Maltija u l-istil ta' mużika Maltija li indaqqet matul is-serata. L-Ambaxxatur Farrugia qalet li proġetti bħal din is-serata f'Ankara iwasslu għal kuntatti differenti bejn iż-żewġ pajjiżi isaħħu l-interess f'Malta kemm għal skopijiet ta' turiżmu u wkoll kummerċjali.